l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fuq medda ta' 10 snin sal-2012 kienu emigraw minn pajjiżna 16,877 ċittadin Malti, imma fl-istess perjodu ġew lura 18,223 Malti. Tendenza li komplet tissaħħaħ fl-aħħar snin turi li aktar Maltin qed jiġu lura f'pajjiżhom milli jitilqu biex jgħixu barra. ċifri mill-aħħar ċensiment li ġew pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO jiġdu li dan hu kompletament bil-maqlub għal żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Fil-fatt qabel 2013 iżjed żgħażagħ Maltin kienu jitilqu minn artna minn dawk li jerġgħu jiġu lura. Statistika turi li fuq medda ta' 10 snin l-att ta' Maltin li emigraw naqas drastikament, tant li jekk fl-2012 kien hemm 2300 Malti li telqu jgħixu barra, fl-2022 l-ammont kien ma 3 darbiet inqas. Dan anke jekk il-popolazzjoni żdiedet minn dakinhar. Minn barra jekk l-ammont ta' persuni li emigraw minn fostna fl-10 snin bejn l-2012 u l-2022 kien ta' 16,877, imqabbel ma' 18,223 li ġew lura jew 1,346 iżjed milli emigraw. Sal-2013 it-tendenza kienet li aktar jemigraw minn fostna milli fil-fatt jiġu lura. L-istatistika tgiddeb għal darb'oħra r-retorika li prova jbella fl-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista bil-kap Bernard Grech innifsu daqs li kieku żgħażagħ kienu qed jaħarbu mill-pajjiż minħabba xi nuqqas ta' opportunitajiet. Iżda issa kif tixet l-istatistika miċ-ċensiment, għal kull 3 persuni li emigraw fl-2012, persuna waħda biss emigrat fl-2022. B'mod iżjed speċifiku turi li fl-2022 kien hemm 194 Malti ta' bejn il-15 u 29 sena li emigraw, ferm inqas minn 828 li kien hemm f'din il-faxxa fl-2012. Dan ifisser li fl-2012 kienu emigraw 4 żgħażagħ għal kull żagħżugħ li emigra fl-2022. L-argumentazzjoni fallaċi ta' Bernard Grech u l-partit tiegħu kienet diġà mkitba mill-Gazzetta Kulħadd sena u nofs ilu meta analizzat iċ-ċifri tal-Eurostat dwar id-differenza bejn il-Maltin, inkluż iż-żgħażagħ li telqu mill-pajjiż ma' dawk li ġew lura bejn l-2008 u l-2020. Minna ħareġ li mill-2014 lil hawn kull sena dejjem kien hemm aktar żgħażagħ li ġew lura f'pajjiżna milli fil-fatt emigraw.